Imma qabel, waqt li qegħdin id-dar, dawn it-tfal batulna dan il-messaġġ. Għalik. Nixtieq ngħaddilkom messaġġ żgħir biex nieħdu l-prekawzjonijiet kollha li qed jagħtuna t-tobba għax wara kollox dawn qed jgħidulna l-ġittana. Nixtieq nagħmel kuraġġ li tfal tan-nurses carers u tobba li bħalissa qegħdin mifrudin minn ġenituri tagħhom nitolbu għalihom kollha. Dan il-messaġġ għal Maltin u Lawċin. Aħslu idejkom ta' spiss bis-sapun biex toqtlu il-bakterja. U dan il-virus li huwa ħafna perikolus għan-nanniet hekk intkom tistgħu laqas tmorrantat in-nanniet marrux. U oħorġux, biss oħorġu għad jikolkom raġuni tajba. Din id-dinja ħafna sabiħa u għandna bżonn nieħdu ħsiebha. Nħobbkom kollha, ejja niġġieldu dan il-virus flimkien. Jekk mhux qed toħorġu tajjeb, imma jekk toħroġ ikollok infezzjoni, eżempju minn filgħodu toħroġ u jkollok infezzjoni. Toħroġ mela. Okay, għajdu l-parents, kif ngħidilkom jiena. Issa, eżempju, jekk tqum fil-ħodu, mbagħad tieħdu breakfast, tistrieħu naqra taraw television, mbagħad tagħmel yoga, mbagħad tieqaf naqra tieħu break, mbagħad tista' tagħmel messaġġ. Hello everyone, ħanejdilkom xi ħaġa u smawni sew. Ħanerġa' ngħidha u smawni sew sakemm ma tobbduni. Din ħaġa hija fuq il-coronavirus. Jekk pereżempju ikolkom bżonn tmorru tixxu, morru ixxu. Imma pija bil-qalb kollha oqgħodu